ħaditilna mustaċċuni tas-satira lil Joe Debona. Tal-futbol bħal Tony Bezzina. Tas-saħħa bħal kardjologu Alfred Fenek u l-pedjatra Viktor Calvani. U tal-mużika bħal Enzo Guzman. Fil-pjazza tar-Raħaltan ta' kull filgħaxija jiltaqgħu tliet irġiel twajba imdaħla fi żmien. Jintefgħu fuq l-aħħar tarġa ta' tsuntir tal-Knisja u hemm iqattaw il-lejla jimxu l-xulxin. Giuseppe jgħidilhom l-istorja ta' meta kien baħri, ta' kemm il-darba l-vapur li kien fuq kien sa jsib il-qiegħ. Nirringrazzja lil Mulej illi s'issa għadni għaddej, kieku tafu kemm batejt u minn xiex għaddej. Menu jgħidilhom l-istorja ta' meta fil-gwerra kien salva 4 tfal minn taħt id-debriż. Jgħidulu l-belt u fuq sidru waħlulu medalja, joħroġa mill-but jorjilhom għax għajruh kiddieb. Nirringrazzja lil Mulej illi s'issa għadni għaddej, kieku tafu kemm batejt u minn xiex għaddej. Pawlini jgħidilhom li hu qatt ma kien mar skola, kien intefa' fil-forn jgħin lil missieru qalb il-ħmira u tqiegħ. Biex jieħu r-relief għax ma jafx jiffirma, ikollu jmur għand il-kappellan u jħabbixlu salib. Nirringrazzja lil Mulej illi s'issa għadni għaddej, kieku tafu kemm batejt u minn xiex għaddej. Miftit żmien law innotajt li xjuħ m'għadhom xi żjed jiltaqgħu fuq l-aħħar tarġa ta' tsuntir. Fettilli nsib lill-kappillan u staqsejtu x'sar minnha. U bħarsa ta' niket dar fuqi u qalli dal-kliem. Giuseppe, Paulin u Carmelo m'għadhomx jiltaqgħu bħal dari fuq l-aħħar tarġa ta' tsuntir. Għaliex illum jinsabu ħdejn dak li ħabbew sewwa u minn hemm fuq ismagħhom it-tlieta jgħidu l-xulxin. Nirringrazzja lil Mulej illi issa qiegħed qed ingawdi frotti tbatija li batej. Nirringrazzja lil Mulej illi issa qiegħed qed ingawdi frotti tbatija li batej. Bravi verament hemmhekk illum il-ħsieb u l-bandaċċi tagħna fuq id-drums Robert Spiteri. Fuq il-baxx Mr. Eric Wedge. Mark Kramatart fuq il-pjano. Yeah.
Fuq il-kitarra, Mr. Jason Spiteri. Skanta l-lum Jolene Stanha. Yeah! Il-kantant u direttur mużikali tana, Mr. Daniel Kauke. Kauke. Signori, il-moment li... Lest, Ron, lest.